Minn Marzu li ġej se jitqasmu 15-il borza ta' studju b'investiment ta' 90,000 euro b'rabta ma' kors żdied fil-livell ta' masters fl-interpretazzjoni tal-patrimonju offrut mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi. Dan il-kors f'livell 7 tal-akkreditazzjoni se jagħti l-ħiliet u l-kompetenzi għal gwidi tat-turisti sabiex ikunu jistgħu jinterpretaw aħjar oġġetti, siti u artefatti. Dan sabiex jagħtu esperjenza aħjar lil turisti li jżuru siti storiċi relatati mal-patrimonju kulturali. Id-direttur tal-affarijiet akademiċi fl-ITS, il-professur Glenn Farrugia qal li l-kors huwa miftuħ għall-istudenti wkoll. Mill-gwidi turistiċi li jridu jispeċjalizzaw f'qasam partikolari ukoll dawk l-istudenti forsi li qed jitħarġu jew isegwu kors fuq livell ta' sitta fl-istorja, arkeoloġija jew mużeoloġija, iżda wkoll gwidi ta' ċertu esperjenza, infatti ħankunu qegħdin aħna naċċettaw nies bil-maturity clause li għandhom esperjenza u l-liċenzja tal-gwidi turistiċi biex ikomplu they upskill themselves fuq livell ta' 7. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenix sostna li b'dan il-kors qed tingħata opportunità għal gwidi tat-turisti sabiex jiksbu l-ogħla livell ta' ċertifikazzjoni. Iċ-Chairman Carlo Micallef innota li l-gwidi tat-turisti jilagħbu rwol importanti ferm għax joffru informazzjoni lit-turisti matul it-tala tagħhom. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli faħret din l-inizjattiva u qalet li setejn biex jiżdiedu l-ħaddiema fil-qasam turistiku. Għalina l-ħaddiema huma l-pulmun ta' din l-industrija. Dan huwa kors mill-isbaħ illi f'Marzu li ġej se jiftaħ il-bibin tiegħu għall-ewwel darba se jkollna 15-il scholarship illi l-Gvern se jkun qiegħed jagħti b'xejn u l-kors kollu se jkun imħallas propju 6,000 euro li joħroġhom il-Gvern Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.